Raġel ta' 31 sena minn ħalaxa li qed jiġi mixli bit-traffikar ta' droga kien fetaħ proċeduri kontra l-Avukat Ġenerali, il-Ministru tal-Ġustizzja u l-Kummissarju tal-Pulizija fejn qal li ma jeżisti l-ebda prinċipju ta' ekwità fejn tidħol ġustizzja. Permezz tal-avukat tiegħu Franco De Bono raġel saq li għandu jkollu dritt li appella minn ċaħda tal-libertà provizorja kif għandu l-istess dritt l-Avukat Ġenerali meta akkużat jingħata l-ħelsien mill-arrest. Il-ġimgħa l-Qorti Kostituzzjonali laqgħet it-talba u l-awtoritajiet kompetenti ingħataw 3 xhur żmien biex jirrimedjaw is-sitwazzjoni. Il-Qorti Kostituzzjonali ordnat ukoll biex kopja tas-sentenza tinbagħat l-iskrivan tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Niġerjan ta' 33 sena li jgħix Malta kien akkużat li sera inqas minn 200 euro minn ħanut fil-Gżira nhar it-tlieta li għaddew. Ir-raġel Michael Olufemi Tegobola wieġeb li mhux ħati la ta' serqa u lanqas li kkaġuna affarijiet iħfief fuq sit il-ħanut. Il-qorti ma laqgħetx it-talba l-libertà provizorja anke għaliex l-akkużat jaf lil sit il-ħanut u għandu wkoll in-numru tal-mowbajl tiegħu.